Il-Ministru għall-Ġustizzja f'kummenti lill-midja tenna kif wara li l-Gvern ressaq l-ewwel qari fil-Parlament skatta proċess ta' dialogu mal-Oppożizzjoni bil-għan li jkun hemm konverġenza matura fuq dan l-iżvilupp kostituzzjonali. Il-prinċipju li talaq minnu l-Gvern huwa l-fatt li l-ħatra ta' Prim Imħallef għandha tispetta lill-Parlament Malti b'dan iżda li jerġgħu jitresqu jidħlu fis-seħħ il-pakkett ta' emendi kostituzzjonali li l-Gvern kien ressaq lejn nofs is-sena l-oħra. Emendi li fost oħrajn jestendu l-età tal-irtirar għal 70 sena u kif ukoll li tiddaħħal il-funzjoni tal-konsultazzjoni mal-Prim Imħallef sedenti qabel jiskatta l-proċess tal-għażla ta' Prim Imħallef ġdid. Il-Ministru għattart kompla jispjega mal-medja l-proċess tal-mekkaniżmu anti-deadlock fejn utenna kif l-eventwalità li ma tinkisibx il-maġġoranza tal-vot ta' żewġ terzi l-isem tal-persuna nominata mur quddiem il-President. Jekk ma jkunx hemm vot ta' żewġ terzi, illi jkollok sitwazzjoni li ma tielet vot mbagħad il-vot maġġoranza tal-Parlament imur quddiem il-President. Għalfejn il-President tar-Repubblika hija parti mill-ordinament parlamentari ta' pajjiżna fil-Kostituzzjoni tagħna, apparti il-fatt li l-President tar-Repubblika diġà għandha funzjoni b'dak li għandu x'jaqsam ma' ħatriet tal-ġudikatura u tippresjedi wkoll fuq il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja. Attartem jgħid li l-Oppożizzjoni qed tibqa' tinsisti li trid tiddaħħal terzi fil-proċess li ma jiffurmawx parti mill-Parlament. L-Oppożizzjoni jidher li trid tiddaħħal terzi fil-proċess li mhumiex parti mill-Parlament Malti u aħna nibqgħu adamanti ninsistu li l-funzjoni marbuta mal-ħatra ta' Prim Imħallef anke ħabba rwol kostituzzjonali li għandu il-Prim Imħallef. Nemmnu allura li anke l-linja wkoll ma' standards internazzjonali f'dawn il-ħatriet il-funzjoni tal-Parlament li huwa l-iprem rappreżentazzjoni demokratika tal-pajjiż, l-ola istituzzjoni tal-pajjiż m'għandha bl-ebda mod tiġi sfruttata.